Il-ġimgħa filgħodu waqt id-diskussjoni fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni ta' sfiduċja fil-konfront ta' Carmen Mifsud Bonnici, id-Deputat Nazzjonalista u eks-Segretarju Parlamentari Edwin Vassallo ħeġġeġ lil Mifsud Bonnici biex jibqa' għaddej anki jekk il-mozzjoni tgħaddi. M'għandekx tqis din il-mozzjoni bħala xi ħaġa li lilek anke jekk tgħaddi għandha twaqfek mill-ħidma tiegħek. Il-ħadd filgħodu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista Vassallo kompla għaddej jiddefendi lill-Ministru Carmen Mifsud Bonnici. Għal Vassallo l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni hija frame-up u l-kontenut tagħha huwa biss tentu fit. Frame-up politiku dan sewwa jrajni ma nistax niġi ngħidlek inti titlaq minn dan l-istazzjon, titlaq issa minn għax qed tmexxi ħażin meta b'daqqa waħda ngħidlek inkeċċik meta jiena m'għandix provi għax x'għamilt int ħażin, imbagħad xi tentu fit żgħar inġibhom bħala l-provi. Edwin Vassallo saħansittra sejjaħ il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni bħala vjolenza politika. Jiena ma nistax inwaħħal fuq xi ħaġa li mhijiex vera, dan huwa frejma politiku, u din hija vjolenza politika. Għat-tieni darba f'jumejn Vassallo ħeġġeġ lil Carmen Mifsud Bonnici biex ma jirriżenjax anki jekk il-mozzjoni tgħaddi. M'għandux triq oħra jgħid l-editorjal tat-Torċa, m'għandux triq oħra għal li jirreżenja, qed ngħid jien. Carmen Mifsud Bonnici għandu triq oħra li ma jirreżenjax. Intant, f'intervent separat fl-istess programm, Edwin Vassallo sa wasal biex iddikjara li huwa jirringrazzja lil Alla li nqalet gwerra ċivili fil-Libja għax skont huwa din ħarġet fil-beraħ il-ħila kbira ta' Lorenz Gonzi. Ejjew nifhmu allura li aħna kif ngħid kif qal Carmen, dawn l-episodji mhux dajfuna, ma dawn l-episodji seħħawna għax illum nafu iktar il-ħila tal-Prim Ministru kemm hija kbira. Jiena nirringrazzja kważi l-Alla u nirringrazzja lil min ħoloq dawn il-problemi.